tuilet spina bifida. Terba snin kan tala imxi kan juża l-key walker. Imma issa sviluppalu difett fl-irkoppa u jiddependi mill-wheelchair biss. Ħajja laq 12 issa, bambini rrid fis 17 ta' Novembru. Kiber salt, I mean, għandu bżonn wheelchair ġdid, praticament ħareġ milli għandu. Il-ħajja hija mhix daqshekk faċli għalina, jiena single mother. Nishtiq narah dejjem kuntent jiena, prova nagħmel minn kollox u jgħix ħajja faċli, bagħti mill-inqas. U bħalissa tal-bżonn kbir li għandu huwa dan is-siġġu tar-roti għax jiddependi minnu biex imur l-iskola u l-ħin li jkun jiġifieri sakemm ma jkunx rieqed ħin kollu fih. Mmorru fejn imorru jiddependi minn dan il-wheelchair. Grazie tal-li ħatajnuni.